Zero tolerance għal korruzzjoni. Weda li qed nagħmel mhux lill-Partit Nazzjonalista biss, imma lil pajjiżi, lil familja tiegħi, lil uliedi. Mhux sa nieqaf niġġieled il-korruzzjoni qatt. Anzi, bl-ikbar illa niġġieled sal-aħħar nifs il-korruzzjoni. Il-korruzzjoni li hija mostru illi qed terri s-soċjetà. Is-soċjetà tagħna mhijiex qed tgħix in-normalità. Mhuwiex normali illi f'pajjiżna il-korruzzjoni qisu mhu xejn, mhuwiex normali illi l-istituzzjonijiet ma jwettqux l-obbligi tagħhom, allura impenn bla rażan, bla qies u bla ma nifqu minuta biex dak li jixraq lil pajjiżna inturu lura in-normalità ta' pajjiż mingħajr korruzzjoni.